Wara li t-tnejn filgħodu Jason Azzopardi iltaqa' ma' Bernard Grech f'ħanut tax-xorb sabiex jiddiskuti tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo stqarr li kieku hu kien Therese Comodini Kakija kien iħossu skomdu. Naħseb kieku jiena kont Therese kont inħossni skomda ħafna issa. Arrigo qal dan ma' dan l-istazzjon ftit wara laqa konfoffa bejn Jason Azzopardi wieħed mill-perċimes tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u Bernard Grech. Arrigo qal dan id-diskors fuq Therese Comodini Kakija wara li dawk li sfiduċjaw lil kap kienu marru għand il-President ta' Malta u semmew lil Comodini Kakija biex tkun il-kap tal-Oppożizzjoni. F'kumment meqjus bħala botta, Arrigo li dan l-aħħar ma baqax jomoda iżda jispara fuq il-fazzjoni kontra Delija, innota wkoll kif għalkemm it-19 il-deputat jidher li qed iduru biex jappoġġjaw lil Bernard Grech fit-tiġrija għal kap tal-Partit Nazzjonalista dan lanqas huwa deputat. Bħalissa Bernard Grech mhux membru parlamentari.